Beda perjodu ta' tranzizzjoni biex in-nies u n-negozji jibdew jużaw boros suwed trasparenti għall-iskart imħallat. Din il-bidla qed tiġi mħeġġa mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi li fost oħrajn trid li ssaħħaħ l-infurzar relatat mas-separazzjoni tal-iskart fil-Borża Sewda. Ma' TVM News, l-uffiċjal tal-ERA Chris Cousin għamela ċara li f'dan il-perjodu ta' tranzizzjoni in-nies u n-negozji mhux se jiġu multati tal-li ma jużawx boros suwed trasparenti. Permezz din il-borża l-infurzar ħajjista' jsir mingħajr ma wieħed joqgħod jiftaħ il-borża. Tas-separazzjoni mandatorja baqgħet hemmhekk u kollox għadu hemmhekk kif inhu. Sewwa ġifieri dawk ġa qegħdin hemmhekk u l-bini assoċjati qegħdin hemmhekk ukoll. Issa f'dawk ma ħajinbidel assolutament xejn. Jiġifieri assaġġ kull mandu jagħmel biss li l-pubbliku jekk ħajixtri boros ġodda suwed jixtrihom jara li huma trasparenti. Spjega li dan il-pass u pass ieħor fid-direzzjoni tajba biex tiżdied is-separazzjoni tal-iskart. Kif nafu aħna il-boros il-griżi u l-ħodor ġiġa tara minnhom, imma xorta tista' tgħid li hija waħda griża u l-oħra ħadra u l-istess il-borża sewda ħadkun. Ħatgħid li hija sewda imma ħadkun tista' tara minnha. Dr. Cousin spjega li l-boros suwed mhux trasparenti xorta se jibqgħu fis-suq biex jintużaw għal skopijiet oħrajn. Irrimarka li l-iskeda tal-ġbir tal-iskart se tibqa' l-istess. Il-boros is-suwed jinġabru kull nhar ta' Tlieta u s-Sibt.